xħin ma nsibx, imma emmin li ma jifimnix. Ma niqaf qatt imma l-xogħli m'hemmx ħlas, x'nilbesom ġew lanqas biss nagħti kazz. Mal-mejda l-aħħar li nponġi nkun jien, imma nitaxxa narana flimkien. Ger qatt il-lest il-qati minn qalbi kull jum. Ma nafx xin bdejt u isqan qas naf kien fadal li jindum. Psikoloġija jien qatt ma studjajt biss meta mdejja issibni warajk. Ċertifikat ta' tabiba m'għandix biss meta timrad tarani mturbik. Jien ma naħdimx ma mani qafqat, festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd. M'għandix karriera x'ħadda l-irwol, jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol. Jien ma naħdimx ma kollox nagħtik, jekk ma jinxejn jiena kollox għalik. Bejn tal-ħitan ngħix għalik u għaż-żgħar, jien ma naħdimx għax jien mara tan-dar. Lif m'għandi qatt nibqa' għaddejja marida u minix. Jekk bla bdiet qatt ma nistrajkja x'jun jien m'għandi. Bonus m'għandix u ma nipprotestax, qatt ma navvanza biss ma jimpurtax. Xogħli bla ebda kundizzjonijiet, u jekk ħajjejt nibqa' dejja fi skit. Jien ma naħdimx ma mani qafqatt, festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd. M'għandix karriera x'ħadda l-irwol, jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol. Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik, jekk ma jinxejn jiena kollox għalik. Bejn tal-ħitan ngħix għalik u għaż-żgħar, jien ma naħdimx għax jien mara tan-dar.